Ix-xahar ta' Ottubru huwa assoċjat ma' attivitajiet li jqajmu kuxjenza dwar il-kanċer tas-Sider. Il-ħadd filgħodu ttellat charity ride bir-roti biex jinġabru donazzjonijiet u jiżdied l-għarfien dwar il-prevenzjoni u l-għajnuna kontra l-kanċer tas-Sider, kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Iċ-ċiklisti telqu mill-Valletta Waterfront għaddew mill-Floriana, l-Imsida, l-Gzira, Sliema ta' biex u lura għall-Belt. Distanza ta' madwar 25 kilometru li rat il-partiċipazzjoni ta' madwar 100 ciklist, inkluż ċiklisti żgħar fleta li ma qatgħux qalbhom mid-distanza. L-iskop huwa li niġbru ammont ta' flus għall-breast cancer tan-nisa u nagħmlu din id-dawra bħala simbolu ta' dan l-iskop. X'waslek tuħosem? Nagħmel cycling u Taqtejn dil-kawża wkoll? Iva. Hija ġis sabiħ li nagħmlu awareness għal breast cancer tan-nisa kif kontettajt anke tal-irġiel, però dina hija aktar minn hekk, nieħdu pjaċir ħan ikollha ġifieri mmorru cycling nintaqgħu, allura qed nagħmlu daqsxejn ġid minn kollox. Il-ġurnata tista' tgħid kulħadd għandu xi ħadd fil-familja u jaf xi ħadd li għadda minn cancer, breast cancer, allura inħoss li huwa dmir tiegħi li nqajmu iktar awareness u nagħtu li nistgħu. Din il-ġirja bir-roti ġiet organizzata minn grupp ta' ċiklisti li jsejħu lilhom infushom bħala South Cranks. Fatt aħna l-organizers tagħha din South Cranks xtaqna support biex nissapportjaw l-Action for Breast Cancer Foundation, awareness biex in-nisa li aħna din nippreżentawhom jagħmlu jieħdu action u jmorru jagħmlu t-testijiet u nemmnu ħafna f'din il-foundation biex tmur iktar il-qudiem. Kollox minn din l-attività u bl-għajnuna tal-sponsors inġabru ftit aktar minn 1200 euro, flus li se jkunu ppreżentati lill-Action for Breast Cancer Foundation fil-bidu ta' Novembru. L-organizzaturi qegħdin jimmiraw biex din il-ġirja bir-roti tibda ssir appuntament annwali, l-istess bħalma jiġri fit-Tour da Pink Malta.